Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela ippreżentat lill-Fondazzjoni Richmond is-somma ta' 10,600 euro li setajn biex l-organizzazzjoni non-governattiva tkompli toffri servizz ta' appoġġ, terapija u taħriġ fil-qasam tas-saħħa mentali. Din is-somma inġabret mill-ewwel edizzjoni tal-festival Nitkellem li ġie organizzat minn Mart il-Prim Ministru u sar fil-jum iddedikat lis-saħħa mentali. Dr. Bela qalet li huwa ta' sodisfazzjon li mijiet ta' Maltin u Għawċin ipparteċipaw fil-festival Nitkellem fejn qasmu l-esperjenzi tagħhom b'mod miftuħ u rilassat u għenu biex jiġu iġġenerati fondi għal kawża tan ġusta. Waqt li ltaqet mal-ħaddiema u professjonista tal-fondazzjoni, Dr. Bela qalet li huwa ta' serħan il-moħħ li llum jeżisti iktar għarfien dwar il-bibien li wieħed jista' iħabbad meta iħoss il-bżonn. Mart il-Prim Ministru temmet tajt li l-ħidma fil-qasam tas-saħħa mentali teħtieġ ħidma kontinwa fost oħrajn biex naraw li tfal jikbru f'ambjent inqas stressanti iżda wkoll biex intuhom lodda mentali li jgħinuhom jiffaċċjaw mumenti ta' sfidi f'ħajjithom. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Daniela Kallea Bitar espremit l-apprezzament tagħha għax-xogħol li qed twettaq Dr. Bela mhux biss biex tiġbor fondi għal qdiet volontari li jaħdmu f'dan is-settur iżda wkoll biex tkompli tassigura li s-saħħa mentali tibqa' tingħata l-ikbar priorità nazzjonali.